49 investitur fis-settur privat qed juru interess jitlu fis-sħubija mal-Gvern jipprovdu faċilitajiet għall-anzjani li jkunu jaħtieġu kura fit-tul. Issejħa l-espressjoni ta' interess għal qed nhar it-tnejn li għadda fejn l-investituri setgħu iresqu kull xorta ta' proposta lill-Gvern. Is-Segretarju Parlamentari għad-Drittijiet ta' Persuni b'Diżabilità u Anzjanità Attiva Franco Merċija saħaq li dan l-ammont jixgħet l-interess kbir li kien ilu jinġema' snin sħaħ minn bost operaturi fis-settur privat biex jinvestu f'dan il-qasam. Fil-ġimgħat li ġejjin bord ta' evalwazzjoni se jkun qed janalizza 49 espressjoni ta' interess sottomessi fejn se jkunu qed jiġu shortlisted għadd ta' proposti li huma finanzjarjament vijabbli. Franco Merċija għatenna li kemm il-darba l-Gvern jipprovdi ma' 300 sodda fis-sena l-kura tal-anzjani fit-tul ikun qed jillibera 20 ta' sodot li jinsabu mblukkati fl-isptar Mater Dei u Karin Grek. Dan fil-waqt li jkunu qed jiġu utilizzati aħjar miljuni ta' euro fondi pubbliċi fl-interess tal-anzjani infushom. Is-sottomissjonijiet kienu jvarjaw minn proposti għal residenzi ġodda għal oħrajn li rigwardjaw konverżjoni ta' strutturi eżistenti.